Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ma jridx min joqgħod jistaqsi ħafna mistoqsijiet. Skontu ħafna mistoqsijiet jistgħu jkunu prematuri għax bħalissa jinsab f'nofs tellieqa. Busuttil għamel din id-dikjerazzjoni meta kien qiegħed jieħu sehem fil-programm Reporter fuq l-istazzjon nazzjonali. Meta tkun qiegħed tiġri maratona, inti ma taqbalx lill-atleta li jkun wasal inqas minn nofs tal-maratona u tajlu, isma' ma jgħidx inti, isma' insa tasal fil-maratona, insa tispiċċa. It-tir ta' min qiegħed jagħmel il-maratona hija li jispiċċa il-maratona. U naħseb illi ħafna mistoqsijiet waqt li għadu qed jiġri jekk hux se jasal sal-barkun jistgħu jkunu prematuri. Busuttil żied jgħidlek fuq it-tellieqa li skontu qiegħed jieħu sehem fiha. Biex din it-tellieqa jien niġriha u t-tiġrija sal-barkun. Jien biħsibni niġri. Intant fil-programm Reporter Busuttil qal li n-nies kienu sejrin tajjeb fi żmien Gvern Nazzjonalista, b'mod partikolari fil-qasam ekonomiku. Ara li kieku n-nies jiddeċidu biss fuq l-ekonomija kieku bħallum għad hemm Gvern Nazzjonalista. F'dan il-programm Simon Busuttil qal ukoll li l-Gvern m'għandux sustanza. Ħafna. Is-sustanza tal-Gvern hija problema mhux il-pjat. Iżda meta mistoqsi dwar il-partit tiegħu, Simon Busuttil qal li jrid iktar ħin. Ruma ma bniġ b'ġurnata, jien għandi bżonn żmien biex dan il-partit nerġa' nibnieh.